Sinjuri lejla tajba, jiena fl-imkien ma' Rebecca nilqakom għat-tieni programm ta' 25 ftit minuti biss wara li għadha kemm temmet l-ewwel sessjoni tal-Konferenza Ġenerali Annwali tal-Partit Laburista li kif semmejna u minna ċen tajjeb il-bieraħ hija pjuttost differenti, innovattiva u qed tkun viċin in-nies. Fil-fatt, dik li għadkom kemm segwejtu, jekk kontu nafti tal-ħinilu, kienet il-konferenza l-ewwel sessjoni minn ħaltarxin u għadha nfakkarkom illi fis-6 ta' flaxija nħeġġiġkom kollha tkunu issannat għawdex għat-tieni sessjoni ta' din il-Konferenza Ġenerali Annwali. Il-lejla tajba lilek, Rebecca. Lejla tajjeb, Pablo. Illum għandna wkoll programm ħafna mistiedna illi se jkunu qegħdin jirriflettu fuq dak li ġara mod partikolari f'dawn l-24 sija li għadhom għaddew. Iva, ekku għandna programm mimli għandna programm fejn kont niddiskutu żewġ aħbarijiet li ħarġu llum, waħda minnhom aħbar pożittiva ħafna, l-aħbar li Malta erġajna reġistrajna surplus għat-tielet sena konsekuttiva. Kif dawwarna r-rotta ekonomika f'dan il-pajjiż grazzi għal-riformi u għal-viżjoni ekonomika ta' Gvern Laburista. Rajna kif daħħalna kelma ġdida fil-vokabolarju tal-Maltin u Rawċin, dik il-kelma li hija surplus fejn qabel konna nisimgħu biss b'dak li huwa deficit, issa qed nisimgħu biss surplus. Barra li kienet it-tielet sena li reġistrajna surplus, Malta reġistrat it-tieni ogħla surplus fl-Unjoni Ewropea. X'differenza minn ftit ta' snin ilu u iżda issa il-miraklu ekonomiku Malti qed ikompli jissaħħa. Barra din l-aħbar pożittiva li se nkun niddiskutu mal-panel tagħna, se nkunu qed niddiskutu aħbar oħra li ħarġet illum dik li kieku kien għal-Partit Nazzjonalista f'21 lokalità f'Malta u Għawdex ma kienx ser isir elezzjoni tal-Kunsilli Lokali. Iżda, grazzi għat-tim b'saħħtu li qed jippreżenta il-Partit Laburista, tim maqut fejn il-ċittadini ser ikollhom l-għażla għall-Kunsill Lokali li tassew jixirqilhom, issa ser isiru l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali f'dawn il-21 lokalità madwar Malta u Għawdex. Iżda għal dan u aktar se nkun qed niddiskutu mal-panel tagħna, mal-panel li ser jinkludi wkoll Daniel Mikallef, il-President tal-Partit Laburista. Ngħaddu mill-ewwel għall-ewwel diskussjoni. Grazzi ħafna Rebecca u kif qed tajb inti magħna il-President tal-Partit Laburista Daniel Mikallef li illum kien preżenti għal dina il-konferenza tal-aħbarijiet li mexxa il-President tal-Partit Laburista. Konferenza tal-aħbarijiet li kienet pjuttost inkwetanti kolli ngħid. Għaliex l-għada li għalqu nomini għal-kandidati għall-elezzjoni tal-Kunsillu Lokali skoprejna li f'21 lokalità f'Malta il-Partit Nazzjonalista ma rnexxilux ikollu biżżejjed kandidati u dan kien se jkollu konsegwenzi li mhuma xejn sbieħ, mod partikolari għad-demokrazija li lna ħafna nisimgħu dwarha. Daniel. Ekku, Pablo, għanet nsellem is-semmija telespettaturi kollha ta' One, nsellem lilek u l-Rebecca. Kif qed tagħmel aċċent tajjeb inti l-għonet il-nomini għalqu il-bieraħ fis-7 ta' filgħaxija. Mela inti għandek biss il-Partit Laburista 399 kandidat, il-Partit Nazzjonalista, partiti oħrajn, kandidat indipendenti. Ovvjament wieħed jibda jifli naqra s-sitwazzjoni mbagħad finalizzata l-istampa li għandek fl-aħħar mill-aħħar black and white nomini għalqu u tara s-sitwazzjoni x'inhi fit-68 lokal. Ma ninsewx l-ewwel darba li l-elezzjonijiet tal-Kunsilli qed isiru f'kull lokal madwar il-pajjiż 68 lokal illi għandna madwar Malta u Għawdex. U ħareġ pattern ċar illi l-Partit Nazzjonalista f'numru kbir ta' lokalitajiet, 21 lokalità, bl-ammont ta' kandidati li tefgħu in-nomina f'ismu, bażikament ir-riżultat elettorali qisu il-Partit Nazzjonalista. Ħanatu eżempju, jekk hemm lokal li għandek 5 kunsilliera, il-Partit Nazzjonalista ħareġ 2 kandidati. Da jfisser li b'2 kandidati qatt ma jista' jkollu maġġoranza fil-Kunsill. Jista' jkun hemm 2 raġunijiet ewlenin. Jew li ma sabx kandidati biżżejjed u dik hija inkwetanti minnha nnifisha. Għaliex inkwetanti għall-Partit Nazzjonalista u nemmen li anke l-pajjiż jiena għaliex partit li qiegħed f'oppożizzjoni totalment iffukat fuq appuntamenti bħal daw u qed jistenna li jkun organizzat u dawn kelmu dwar 21 lokalità li mhux ċajt imma għalhekk issa ġej għall-possibilità l-oħra li naħseb hija aktar plawsibbli. Mhux qed nitkellmu fuq affarijiet bħal ma qal Clyde Pooley fuq is-secret group li qatt jgħidilhom għax m'għandniex nies biex jarmaw il-billboards u m'għandniex flus. Ir-riżors uman u s-sapport tan-nies u nies li appoġġjawk trid
organizzazzjoni, trid ħeġġa, trid konvinċiment u n-nies irridu jaraw fik li inti taspira il-fiduċja tagħhom biex jersqu lejk u jikkandidaw ruhom fismek. Mela dik possibilità li l-Partit Nazzjonalista ma kellux ma ttirax biżżejjed kandidatura. Il-possibilità l-oħra li jiena nara aktar plawsibbli kienet strateġija biex il-Partit Nazzjonalista propju jevita dawn l-elezzjonijiet. U r-raġuni għal dan tista' tkun tnejn. Waħda li semma b'mod ewlieni il-Prim Ministru naħseb li dik hija fattur importanti li jiskoraġġixxi n-nies milli joħorġu jivvutaw. L-nies jgħidu isma' l-kunsill tiegħi ħajżomm maġġoranza Laburista. Ovvjament qed jittargetja n-nies li jissapportjaw il-Partit Laburista mela m'għandix għalfejn noħroġ nivvota, mela ma noħroġ nivvota l-Kunsilli probabbli ma noħroġx għall-MPs. U hemmhekk il-Prim Ministru ħeġġeġ biex mhux talli ma noħorġux talli nagħtu tweġiba min irid iġaħħadna mid-dritt tal-vot. L-istess nies li nhar ta' ħadd jgħidu kull nhar ta' ħadd kantalina jgħidu li d-demokrazija f'dan il-pajjiż hija medda għandek appuntament demokratiku, appuntament elettorali u l-Partit Nazzjonalista ma jirfax ir-responsabilità tiegħu biex jiffildja biżżejjed kandidati. Ħa naraw it-tweet li ħareġ il-Prim Ministru propju dalgħodu fejn hawnhekk kienet indikattiva ħafna ta' sitwazzjoni li qed tagħmel ċenna għaliha inti Daniel ta' madwar 21 lokalità f'Malta. Inti semmejt pattern Daniel. Għaliex semmejt pattern? Hemm xi lokalitajiet partikolari hemm illi ġew targeted daw il-21 lokalità? Hemm xi żoni partikolari? Pattern għaliex. Wieħed jifhem li partit politiku f'ċertu lokalitajiet li jkunu tradizzjonalment stronghold ta' partit jew ieħor ikollok iktar diffikultà biex issib kandidati. Jiġifieri jekk għandek stronghold nazzjonalista ħafna, inti il-Partit Laburista forsi jsib dik inqagħad diffikultà dak li jkun jgħidlek naqgħad diffiċli biex nkunu effettivi fil-Kunsill, biex nkunu f'maġġoranza, etc. Imma dak kien hemm pattern għax qed ngħidu 21 lokal. Jiġifieri kellek numru ta' lokalitajiet fejn il-Partit Nazzjonalista kandida ruħu kandidat jew kandidata waħda. Li hija inkwetanti wkoll għad-demokrazija fil-pajjiż. Kellek lokalitajiet li l-Partit Nazzjonalista għandu kandidati jew daqs kemm għandu kunsilliera pleżatt jew nkella f'lokal partikolari l-Arb għandu inqas kandidati milli għandu kunsilliera bħalissa. Eżistenti. U kont ġej għat-tieni raġuni li jista' jkun li jagħmlu dan. Jista' jkun il-Partit Nazzjonalista għax dawn mhumiex tricks ġodda. Fil-passat niftakru li b'mod sfaċċat kienu ddaħħlu n-nomini il-Marsa u ż-Żejtun u l-Partit Nazzjonalista sforza kandidati tiegħu biex ineħħu n-nomina tagħhom biex dik l-elezzjoni ma ssirx ħalli mbagħad l-għada li joħroġ ir-riżultat u naraw l-istampa globali il-voti ta' daw iż-żewġ lokalitajiet li tradizzjonalment jappoġġjaw il-Partit Laburista ma jkunux jiffiċerjaw fil-persentaġġ globali. Allura l-persentaġġ jonqos. Ħa naraw il-kummenti tal-Prim Ministru li taftit tal-ħin jiru propju waqt l-ewwel sessjoni tal-Konferenza Ġenerali Annwali f'Ħaltaxin. Il-Partit Nazzjonalista sar fil-verità partit reġjonali u m'għadux partit nazzjonali. Aħna bqajna u għadna u nibqgħu moviment nazzjonali li dejjem naraw li nkunu mal-pajjiż kollu. Aħna maħniex ta' naħa ta' pajjiż jew ta' oħra, aħna tal-pajjiż kollu. Ma jekk taraw fejn il-Partit Nazzjonalista ma xtaqx li jsiru elezzjonijiet, jiena għalija hemm żewġ affarijiet illi huma ċari. Għandek l-ewwel nett is-Sawt. Kieku għalih il-Partit Nazzjonalista ma jsirux elezzjonijiet fis-Sawt. U ngħid mhux ta' bxejn ħallew in-naħa t'isfel tal-pajjiż jaqa' biċċiet 25 sena sħaħ. Daniel, din hija sintomatika ta' implosion illi qed naraw fih dan il-Partit Nazzjonalista? Jiena naħseb jistgħu jieġbu aħjar l-esponenti tal-Partit Nazzjonalista, jiena qed nagħti numru ta' raġunijiet plawsibbli għalfejn jista' jkun illi dan ġara. Jien nemmen li primarjament l-istrateġija li ma ħadmitx u ma ħadmitx ironikament fil-ġurnata li tħabbar is-surplus għaliex il-Partit Laburista għandu surplus ta' kandidati miegħu għal dawn l-elezzjonijiet u meta tngħidu surplus għaliex hemm enerġija kbira, hemm organizzazzjoni li tieħu ħsieb li l-affarijiet tagħmilhom bis-serjetà. Appuntament elettorali Pablo ta' 68 lokal apparti l-MPs
ma tibdix tipprepara għalih jumej qabel, tibda tipprepara għalih minn xhur twal qabel. Definitivament. Ġifieri niftakar laqat fl-eqqel ta' sħana tas-sajf li għadda. Inti biex tibda tipprepara għal appuntament bħal dan, ħadd ieħor qal li beda l-kampanja l-bieraħ u rajna l-level ta' preparazzjoni għax bil-bord 4 kelmiet ukoll irnexxielu jiżloq fin-niexa fih, ġifieri. Jiena rajt inkwetanti wkoll huwa li kif ħarġet fl-aħbarijiet ftit tal-ħin ilu li għandek kandidati li kienu qegħdin jikkontestaw fisem il-Partit Nazzjonalista li issa fil-Kunsilli Lokali ddeċidew li joħorġu b'mod indipendenti. Kif tinterpreta din? Naħseb il-messaġġ huwa ċar. U nazzar dan ngħid minn informazzjoni li għandna li kien hemm min fl-aħħar minuta b'isforz kbir biex ikkonvinċewh jitfa' nomina, mhux għax ma xtaqx ikompli fil-Kunsill, iżda ma jixtieqx ikompli jassoċja ruħu mal-Partit Nazzjonalista. Għawdex għandek żewġ sindki, iż-Żabbuġ Għawdex u l-Arp Għawdex. Sindki tal-Partit Nazzjonalista, eletti fuq it-ticket tal-Partit Nazzjonalista, fil-25 ta' Mejju l-elettorat ħajsib isimhom bħala kandidati indipendenti. Issa jiena iktar milli noqgħod nitkellem biss fuq l-aspetti tal-Partit Nazzjonalista interni u li ma jsibx nies etc. Il-fokus primarju ta' dalodu kien li dan huwa lob ma' proċess demokratiku. Dak huwa il-fokus tal-messaġġ li ridna waslu aħna u aktar minn hekk li fil-waqt li l-Partit Nazzjonalista prova jagħmel manuvra li ma rnexxitlux biex iċaħħat in-nies milli joħorġu jivvutaw għall-Kunsilli Lokali, forsi bl-intender li mbagħad jgħidu iwa mela l-MPs ma nivvotax laqqas, jew jekk joħorġu għall-MPs għall-inqas fil-Kunsilli il-riżultat jidher aħjar, messaġġ tagħna huwa li tweġiba rridu ntuha doppjament lil dak il-partit li jgħid li d-demokrazija hija medda f'dan il-pajjiż u mbagħad ikun hu stess li jilgħab mal-proċess demokratiku. U dak il-partit li jħabbat tant fuq qalbu kemm għandu għal qalbu l-Kunsilli Lokali. U għax waqqafhom il-Partit Nazzjonalista l-Kunsilli Lokali, jekk inti daqshekk għal qalbek il-Kunsilli Lokali, ilek taf sentej tlieta b'da l-appuntament u ma kontx kapaċi li jkollok line-up tajjeb ta' kandidati denju lill-elettorat tal-lokalitajiet rispettivi, mela allura mhux vera għandek għal qalbek il-Kunsilli Lokali. Fuq l-ispektrum liħor mbagħad għandek kontrastanti il-fatt li l-kandidati tal-Partit Laburista jammontaw għal fuq minn 399 ikunu preċiżi 399 li huwa naħseb numru rekordu xek ta' kandidati li qed ħarġu għad l-elezzjoni u l-mistoqsija tiegħi hija waħda awtomatika. Allura x'qed iħajjar lil dawn in-nies kollha f'dawn il-villaġġi f'dawn l-ibliet madwar Malta u Għawdex illi jikkontestaw f'isem il-Partit Laburista? Naħseb hemm żewġ fatturi. L-ewwel nett li l-Partit Laburista minnu nnifsu huwa partit li dejjem kompla jiġġedded huwa partit li internament anke aħna stess infittxu kif ħankomplu nbidlu l-affarijiet fil-lokalitajiet. Għandek il-fattur li min qiegħed fil-Kunsill jew min kien fil-Kunsill jew minnu ġdid qed jitħajjar qed jara li hemm gvern li qed jagħti sapport totali lill-Kunsilli Lokali. Allura inti ġieli kellek sitwazzjonijiet niftakar fil-passat jiena li kollok ċertu isu letarġija dak li jkun jgħidlek isma' l-appoġġ mill-gvern ma tantx qed insibu, l-allokazzjoni ma servix. Fl-aħħar xhur rajna kampanja sħiħa tal-Partit Nazzjonalista tajt li l-Gvern Laburista qed jiżmantella s-saħħa tal-Kunsilli Lokali. L-ewwel qed mhuwiex veru. Jiġifieri jekk qabad il-Gvern u over biex jagħmel ix-xogħlijiet tat-toroq hu, jiena iltqajt mal-kunsilli kollha tagħna, ġifieri mal-kunsillira minn kull lokal, mhux fejn għandna maġġoranza biss, u n-nies jgħidulek aħna l-importanti li ssir it-triq u aħna kuntenti bir-rendiment tal-gvern fejn għandu x'jaqsam mal-infrastruttura x'in-nies qed jaraw affarijiet li kien ilhom jistennew snin twal. U fl-istess ħin l-allokazzjoni tal-kunsill li ċank enormi minnha kienet titnaqqar biex forsi ssir triq jew tnejn dik l-allokazzjoni, dik baqgħet fih dan il-Kunsill u tista' tiġi użata għal proġetti oħrajn. U naħseb jiena hemm taħlita ta' fatturi li jattira n-nies biex jikkontestaw l-elezzjonijiet mal-Partit Laburista. Nerġa' nġeddet ir-ringrazzjament tiegħi lehom u l-familji tagħhom mhux dejjem tkun deċiżjoni faċli u minn hawn napprezza ħafna kull wieħed u waħda mill-kandidati li jagħmlu dan il-pass għal ġid tal-lokalitajiet tagħhom. Daniel, apparti minn dan kollu però xi ħaġa li impressjonatni hija li hemm manifest imħejji għal kull lokalità li mhix ċajta.
Inti kont involut direttament, ġifieri. Jiena naf Tista' tgħidilna kemm hijiex ċajta. Jien naf kemm hijiex ċajta, grazzi għal tim ta' nies. Nsellem ukoll il-Mario Fava, il-President tas-Sezzjoni Kunsilliera, u tim ta' nies li ħadmu fil-qrib miegħi. Koordinament, ġifieri dewwa proċess li evolvi Pablo. Is-sena l-oħra forsi ħafna nies ma kienx magħhom fl-elezzjonijiet tal-Kunsill Lokali. Min jippjana bil-għaqal jibda jantiċipa l-isfidi li ħajġibu magħhom elezzjonijiet fit-68 lokal. Mela aħna bħala tim badna il-proċess mill-bidunet, involvejna il-kunsilliera preżenti, il-kandidati ġodda li ħirġina l-Kunsill u l-kumitati lokali tal-Partit Laburista fil-lokalitajiet. Sabiex dawn anke huma jagħmlu proċess ta' konsultazzjoni fil-lokal, niltaqgħu flimkien, naraw dawk l-idejat, tallimt ħafna, irrid ngħid, tallimt ħafna fuq il-lokalitajiet tagħna u I look forward li naqsmu dawn l-idejat illum il-Prim Ministru propju beda isemmi numru ta' inizjattivi propju għal ħaltarxien, għax konna propju ġo ħaltarxien, imma il-proċess kien wieħed li ġab miegħu ħafna affarijiet flimkien tgħidli f'liema sens. Mela aħna meta bdejna naraw mit-tarf ta' Udex San Lawrence, la Sirja, etc. jiġu ċertu proposti. Miċ-ċentru ta' Malta, il-Most ta' Birkirkar, etc. jiġu ċertu proposti. Marsa Xlok, Birżabuġa, Witilajn tara u tara ċertu common denominators, mela tgħid tisma' hawnhekk hawn concerns għal kunsilli lokali li huma komuni. Allura l-proċess li il-metodu li adottajna li ħajkun fil-manifesti elettorali huwa li ħajkonna proposti ġeneriċi għal kull lokal, għal lokalitajiet kollha f'sens li hemm proposti komuni li jisma' maġġoranza laburista fil-lokal tiegħek tfisser u hemm set ta' pledges. Mbagħad hemm imma set ta' pledges speċifiċi jiġifieri fid-dettall bl-ismijiet tal-ġonna, tal-żoni, għal kull lokal. 68 mill-Liċken Raħal sal-Ikbar Belt tħanna f'dettall u nirringrazzjax il-proposti ġew mingħand in-nies. U dak huwa s-sabiħ ta' dal-eżerċizzju li taraħ mbagħad jaqgħad u jekk Alla jrid issa fil-ġranet li ġejjin inkunu f'pożizzjoni li naqsmu dawn l-idejat u il-punt ta' tluq x'kien Pablo. L-għażla li kellna qudiemna kienet li aħna rridu fl-aħħar mill-aħħar għażilna li l-kandidati il-kunsilli lokali we take them to the next level, to the next step. U bil-proposti ambizzjużi li għamilna, ġifieri bħala partit fil-gvern, anke awtomatikament qed nitfgħu wkoll responsabilità doppja fuqna bħala partit u bħala partit li huwa fil-gvern sabiex dawn il-proposti bħalma kien il-manifest elettorali tal-2017 u qablu ta' 13 huwa kuntratt mal-poplu. Jekk jingħata l-fiduċja ħajkun hemm l-effort u l-organizzazzjoni kollha biex dan jitwettaq fl-intir tiegħu għal ġid tal-komunitajiet tagħna. Semmejt l-importanza li nkunu qalb in-nies u hekk ġara llum fl-ewwel sessjoni tal-Kunsill Ġenerali Annwali nfakkarkom għada fis-6 ta' filgħaxija is-Sannat, però jew naraw kumment ieħor li ta' il-Prim Ministru waqt is-sessjoni li kien hemm illum ħaltarxien. Fadal 32 ġurnata li fihom irridu nkomplu naħdmu, irridu ma nħallux lil min idaħlilna xi sens ta' superjorità li iva m'hemmx walkovers f'dawn l-affarijiet. Aħna ittrenjajna biex ninżlu fil-ground, ħaninżlu fil-ground, ħaninżlu b'saħħitna, ħaninżlu b'ħerqa kbira u rridu naraw li ma nieħdu assolutament xejn for granted, anzi, jekk ħadd ieħor ma jridx li noħorġu nivvotaw, aħna aktar u aktar noħorġu nivvotaw fil-25 ta' Mejju li ġej. Messaġġ tal-Prim Ministru għal nhar il-25 ta' Mejju qabel ma tina kummenti tiegħek għal propju dwar dan il-messaġġ li qed iwassal il-Partit Laburista għall-elezzjoni ta' 25 ta' Mejju. Xtaqtek li tkellimna ftit Daniel dwar il-Konferenza Ġenerali Annwali, inti wkoll kont strumentali wara d-deċiżjoni li tittieħed fost in-nies dan għal mod innovattiv ta' kif tasal Konferenza Ġenerali Annwali, illum kien hemm ħaltarxien għada s-Sannat. Għada s-Sannat u pitada s-Swatar. U l-ideja kienet, Pablo, proċess li fil-verità ilu li beda minn żmien l-2008. Niftakar jiena dak iż-żmien kont President taż-Żgħażagħ, niftakar il-President ta' qabli Stefan Srinzo Azzopardi u konna anke aħna parti mid-diskussjonijiet dak iż-żmien ta' kif għax qabel il-konferenza letteralment kollha l-ħamrun kienet issir. Bil-mod il-mod bdew jiġu introdotti ċertu fringe meetings, kienu jsiru uħud mill-konferenzi pereżempju ġieli saru f'Lukandi jew venues oħrajn.
il-pass li kien imiss biex il-konferenza ġenerali li huwa l-ola organu tal-Partit Laburista. Huwa l-ola organu. Deċiżjonijiet importanti. Il-konferenza ġenerali hija l-organu fuq kollox fuq kulħadd fiħdan il-Partit Laburista. Il-pass li jmiss naturali kien li l-konferenza ġenerali noħduha b'mod dirett għand in-nies. Fl-aħħar snin żidna l-partiċipazzjoni, ftaħna l-workshops għal pubbliku, nistiednu l-stakeholders, morru għand l-stakeholders aħna ġieli, imma hawnhekk ridna nibagħtu messaġġ differenti, kunċett naqra differenti, kunċett li ħan involvu fih issa darba mhux bil-konferenza reġjonali ta' Għawdex li dik issir ukoll, imma l-konferenza ġenerali innifisha tal-partit ħadd tmur kollha kemm hi sessjoni ġewwa l-Gżira Awċija, propju għada ġewwa ta' Sannat, Pjazza Santa Margherita, I look forward li nkun hemmhekk niltaqa' ma' ħafna ħbieb Awċin kemm attivisti kif ukoll kandidati li fl-aħħar xhur qattajna ħafna ħin flimkien semmejna l-proċess tal-manifesti, il-proċess tal-kandidatura minn hawn insellmilhom. Il-Gżira Awċija qiegħda tħoss il-pols pożittiv u l-enerġija tal-gvern, il-proġetti li qegħdin isiru u hemm sens ta' fiduċja li Għawdex jista' l-ostakli li minn dejjem kellu qudiemu daw l-ostakli jelibhom u Għawdex tassew ikun mutur ekonomiku għal pajjiż kollu kemm hu. Daniel, semmejt żminijiet oħra meta kont żagħżugħ inti. Tgħid li m'għadniex. Kulla kif trid. Però nnotajt li kien hemm attendenza numeruża ta' żgħażagħ llum bħal tarxin. U din hija xi ħaġa sabiħa li il-fatt il-konferenza telqet minn forsi mir-riġidità tagħha qed naraw anke element żagħżugħ jipparteċipa. Fil-Partit Laburista, fl-istrutturi kollha across the board, kemm grazzi għal forum żgħażagħ Laburisti, grazzi wkoll għall elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali li hemmhekk għandna 32% tal-kandidati li huma żgħażagħ li naħseb dak minnhom huwa messaġġ b'saħħtu ħafna, imma across the board fl-istrutturi kollha tinħass il-preżenza taż-żgħażagħ u hija xi ħaġa li ilha li bdiet u hemm is-sens ta' rikonoxxenza li partit biex jibqa' relevanti, partit biex jibqa' jaspira, irid dejjem ikun hemm iż-żgħażagħ fiċ-ċentru tiegħu. Ġifieri l-istess frame of mind li kelli jiena meta kelli 22-23 sena, illum 10 snin wara, importanti li nkun konsapevoli u kollha kemm aħna hekk li iż-żgħażagħ jibqgħu fiċ-ċentru tal-politika u jkun hemm din il-bidla ġenerazzjonali kontinwa għaliex l-idejat iridu jirrispekkjaw il-futur. In-nies meta jażlu lil min ħajatu l-fiduċja tagħhom, il-fiduċja tagħhom jitfgħu għand min kapaċi jaspira dik il-fiduċja li qed iħares lejn futur aħjar għalih għal uliedu għal ġenerazzjonijiet li ġejjin. U naħseb li għalkemm tistema' sempliċi jew tistema' klixe, ma fil-verità hija xi ħaġa li diffiċli li tagħmel u tkompli tagħmel, speċjalment għal partit fil-gvern. Partit fil-gvern tradizzjonalment hija diffiċli ħafna li jkompli jġeddet lilu nnifsu. Bigburija b'saqajja mal-art ngħid li l-Partit Laburista d-diffikultà mhux talli liba aktar minn qatt qabel. Mhux talli liba talli morna ħafna ultra minn hekk kemm fl-istrutturi tal-partit, kemm kif il-mod kif naħdmu, kemm anke bidliet bħal marajna fil-konferenza ġenerali llum, bidliet oħra li ħankomplu naraw ukoll fix-xhur li ġejjin. Daniel, l-aħħar messaġġ tiegħek għal nhar il-25 ta' Mejju lil dawk kollha li qegħdin jarawna li żgħar ta' 16-il sena li se jivvutaw għall-ewwel darba, il-messaġġ tiegħek bħala President tal-Partit. Għandna anke żewġ kandidati li għandhom inqas minn 18-il sena. Daw għall-ewwel darba jistgħu jivvutaw, għandna tnejn li ħajkunu propju kandidati mal-Partit Laburista li hija xi ħaġa sabiħa ħafna. Jiena ninaqgħad mal-appell tal-Prim Ministru ħajkun appell li ħanagħmluh kontinwament mhux biex indejqu n-nies, mhux biex indejqu l-min qed isegwina, imma biex nenfasizzaw l-importanza li nhar il-25 ta' Mejju immorru nivvutaw il-kandidati kollha tal-Partit Laburista. Tkellimna ħafna fuq kunsilli lokali, ħan ikkonkludi fuq l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew. Jekk kien hemm elezzjoni u kellna numru ta' elezzjonijiet mill-2004 tal-MPs, kull elezzjoni rebaħ il-Partit Laburista, veru. Qatt ma kellna elezzjoni fl-opinjoni tiegħi tal-MPs importanti daqsdi u tgħidli għalfejn. Għall-ewwel darba f'daw il-5 snin f'dal-mandat tal-MPs tal-ewwel sena bejn l-2013 u l-2014, kellna Gvern Laburista f'din l-esperjenza ta' Malta fl-Unjoni Ewropea. Il-poplu Malti seta' jifhem forsi għall-ewwel darba, inkluż jien, l-importanza li fi Brussell, fi Strasburgu, fl-istituzzjonijiet Ewropej, Malta jkollha rappreżentanti ta' pajjiżna li jkunu tassew denji li jsejħu Maltin u jġibu l-interess nazzjonali l-ewwel qabel kollox. Jiena mhux qed nappella biss lil min ħajvota l-Partit Laburista
biex jivvota il-kandidati kollha tal-Partit Laburista. Daka appella ħanalaq bih. Jien appella kulħadd. Ħadd ivvota l ma ħadd ivvota, l-appell tiegħi hu li ġib f'moħħok il-kandidat li ħadd ivvota jekk iġibx l-interessi nazzjonali l-ewwel u qabel kollox. Rajna ħsara li saret il-pajjiż, rajna l-MPs Laburisti li f'dawn il-5 snin flok iddedikaw il-ħin kollu tagħhom biex jiġildu għall-konsumatur, għall-ambjent, għall-ġlieda kontra min irid jagħmel fiscal harmonization detriment għall-industrija tas-servizzi f'pajjiżna. L-MPs Laburisti kellhom jaqsmu l-ħin tagħhom, joqogħdu jmorru jnatfu l-ħmieġ li xaret ħaddieħor. B'MPs li jkunu tassew album tħabba tal-pajjiżna, l-MPs tagħna jistgħu jagħmlu ħafna iktar xogħol fl-interess ta' pajjiżna u għalhekk l-appell tiegħi hu sabiex kulħadd l-25 ta' Mejju nagħtu l-fiduċja tagħna lill-14 kandidat kollha kemm huma tal-Partit Laburista. Grazzi ħafna Daniel Mikallef, President tal-Partit Laburista, minn hawnhekk se ngħaddu għal ftit momenti ta' pariri kummerċjali nkunu magħkom minn ftit ieħor. Nilqakom lura l-25:05, jina permettu li se nerġa' nfakkarkom imma għada t-tieni sessjoni tal-Konferenza Ġenerali Annwali tal-Partit Laburista niltaqgħu fis-6 ta' filgħaxija is-Sannat Għawdex. Minn hawnhekk ħanaddu għal Rebecca li għandha aktar mistednin. Iva, ekku Pablo, kif għettilkom il-biraħ ser jkun għed ikollna parti mill-programm fejn ikun intervistaw lil xi ħadd fuq diversi temi li jkunu qed jonqtuna matul il-ġurnata u propju llum għandna l-segretarju organizzattiv tal-Partit Laburista il-Perit William Lewis. Nilqa' magħna lill-Perit hawnhekk. Ser nkunu qed nitkellmu dwar il-Konferenz Ġenerali Annwali. Propju llum kif semmejna aktar kmieni kellna l-ewwel attività tal-Konferenz Ġenerali Annwali li ħarġet miċ-Ċentru Nazzjonali Laburista u marret fost in-nies. Illum kellna l-ewwel tinda bħal tarġin. Kif kienet l-atmosfera? Le, infatti kienet atmosfera tajba ħafna, ġifieri kellna għalkemm kienet l-ewwel waħda u allura dejjem meta tkun qed tbiddel tkun ftit xettiku xa jiġri mill-atmosfera u hekk. Konna kontenti ħafna bit-turnout tan-nies, kien hemm parteċipazzjoni tajba u żgur illi n-nies apprezzaw illi fl-Oqajna ġo l-kwartieri ġo ċentru Nazzjonali Laburista ħriġna u morna ġo Ħaltarxien illum biex kellna din is-sezzjoni tal-workshop. Ovvjament ħankomplu b'workshops oħra għada u il-ħamis fejn ħanka ħammorru fil-Gżira ta' Għawdex għada kif qal tajjeb Pablo ħammorru is-Sannat u anke mbagħad il-ħamis ħammorru is-Swatar fejn hemmhekk ħankomplu niltaqgħu ma' iktar nies u l-konferenza qed toħroġ mid-dar tagħna u mmorru għand in-nies biex iktar inkunu viċin in-nies bħal dak li dejjem hemm il-Partit Laburista illi iktar ma nkunu viċin in-nies, iktar nkunu nistgħu nisimgħu u iktar nkunu nistgħu nwettqu dak li n-nies tkun trid. Ekku, sewa tajna se punt importanti ħafna huwa l-fatt li ser ikun hemm workshop li ser isir ġewwa Għawdex li mhijiex xi ħaġa li ssir soltu ssir, iżda l-fatt li ser issir din il-workshop ġewwa l-Gżira Awċija juri biċ-ċar l-impenn li għandu l-Partit Laburista lejn il-Gżira Awċija u l-importanza li ta' anke tul din il-leġislatura permezz ta' diversi proġetti li wetta f'din il-Gżira. Iżda l-qofol ta' dan kollu ser jintlaħaq apparti l-ħadd meta ser ikollna diskors tal-Prim Ministru Joseph Muscat il-ħadd 28 ta' April fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista u mbagħad il-ġimgħa d-dieħla għandna appuntament importanti ħafna. Għandna l-okkażjoni tal-ewwel ta' Mejju. Allura sabiex inħejju għal din l-okkażjoni llum propju intom bħala amministrazzjoni tal-Partit Laburista żortu 3 kumpaniji fil-Mossa Technopark sabiex tiltaqgħu mal-ħaddiema u nuru l-impenn u l-prijorità li qed jagħti l-Partit Laburista lejn il-ħaddiema. Naraw ftit momenti minn dalgħodu.
propju f'dan il-feature rajna kif il-Partit Laburista dejjem baqa' fost il-ħaddiema, dejjem kien impenjat li jsaħħaħ il-kundizzjonijiet tal-ħaddiema u issa għandna aktar biex neċċelebraw propju llum kellna l-aħbar tas-surplus u għalhekk fl-ewwel ta' Mejju se nkun qed niċċelebraw ix-xogħol li ġab Partit Laburista fil-Gvern f'pajjiżna u propju fl-ewwel ta' Mejju ser nilħu din iċ-ċelebrazzjoni b'mass meeting fi Pjazza Kastilja fejn se jkun qed jindirizza l-folla il-Prim Ministru Joseph Muscat. William, x'inhuma kif sejrin il-preparamenti u x'għandhom jistennew in-nies li ċertament qed jistennew bil-ħerqa għal dan l-appuntament annwali? Li ekku, din is-sena ovvjament ħad tkun festa ikbar milli qatt ċelebrajna. Il-Partit Laburista dejjem ta' importanza li jum il-ħaddiem għax kif tajjeb inti kien il-Partit Laburista li dejjem ħadem favur il-ħaddiema. U din is-sena purament minħabba li ġejja 25 ġurnata qabel appuntament importanti li ħajkonna fil-25 ta' Mejju, ħassejna li għandna nagħmlu b'ċelebrazzjonijiet ikbar. Ħajkonna ċelebrazzjonijiet għall-familja kollha fejn ħajkonna ġiġbanet iduru mal-Belt Valletta fejn mbagħad il-qofol jintlaħaq fuq il-park prinċipali fejn ħajkonna artisti kemm lokali kif ukoll internazzjonali. Ġifieri kif ġaħareġ fir-riklam ħajkonna lil Corona u anke il-Francesco Scavi magħna illi żgur li ħajkunu qed jieħdu gost daw kollha li ħajkunu qed jingħaqdu magħna. Ovvjament il-qofol ma jistax jonqos illi ħajkun qed isir bid-diskors importanti tal-Prim Ministru illi ħajkun qed iħejji il-pass għal daw il-25 ġurnata li ġejjin illi ħatkun kampanja intensiva għax aħna rridu kif għedna fil-bidu nkunu viċin in-nies u għal daqstant ħammorru jekk jista' jkun f'kull lokal ta' Malta u Għawdex biex nintaqgħu ma' daw kollha li ħajkunu qed jitfgħu il-vot tagħhom u nispjegawlhom dak li għandna propost għal quddiem. Aħna mhux se jkollna kampanja negattiva kif ġiġa qed naraw li bdew il-Partit Nazzjonalista għax għalkemm Adrian Delija qal illi ħad tkun kampanja pożittiva sa filgħaxija l-billboards li ħarġu kienu kollha negattivi. Aħna dejjem nibqgħu nemnu illi il-poplu Malti irid jisma' dak li ħankunu qed nofrulu u mhux in-negattività illi qed jogħġbu illi iwassal il-Partit Nazzjonalista. Ekku, kif qed tgħid tajjeb inti l-ewwel ta' Mejju ser ikun festa, ser ikun ċelebrazzjoni bil-kuluri ta' Malta bl-aħmar u bl-abjad u mbagħad minn hemmhekk ser jimmarka bidu ta' vjaġġ għal 25 ta' Mejju li ġej meta għandna appuntament elettorali importanti. Dan il-partit dejjem jorganizza, dejjem jagħmel attivitajiet differenti biex ninvolvu aktar nies u ma nistenna xejn iktar li jsir waqt kampanja elettorali li kif qed inti ser tkun waħda intensiva ħafna għaliex mhux biss se tkun waħda fil-Parlament Ewropew iżda ser noqtu il-Kunsilli Lokali ta' Malta u Għawdex kollu. X'attivitajiet nistgħu nistennew mingħand il-partit? Ovvjament ħajkonna attivitajiet diversi kif qed ngħid li ħammorru viċin in-nies u ħankonna attivitajiet li tipi differenti. Ġifieri fejn ħajkonna attivitajiet fejn il-Prim Ministru ħajkun qed jindirizza l dawk preżenti, ħajkonna attivitajiet fejn ħajkun hemm forma ta' diskussjonijiet u attivitajiet fejn ħajkun qed jintaqa' anke personalment man nies. Ġifieri ħammorru ġol pjazzezz, ħammorru fit-toroq, ħammorru fil-gażini. Ġifieri ħatkun kampanja li ħajkun fiha ftit minn kollox u żgur li dawk il-persuni li jgħixu f'kull rokna tal-pajjiż ħajkunu hemmhekk biex aħna nintaqgħu magħhom u l-Prim Ministru ħajkun hemmhekk biex iwassal il-messaġġ tiegħu. Ġifieri u minn hawnhekk inħeġġeġ li finalment imbagħad ġifieri wara il-kampanja u l-Partit Laburista ħajkun qed iwassal il-messaġġ tiegħu, importanti li fil-25 ta' Mejju kulħadd joħroġ jivvota u iktar importanti li kulħadd jivvota għal kandidati kollha li ħajkun qed jippreżenta l-Partit Laburista. Kif ilu jisħaq ħafna l-Prim Ministru din mhijiex elezzjoni li iġib l-iktar siġġijiet minn iġib l-iktar ammont ta' voti fl-ewwel count, imma hija importanti li jkomplu jivvotaw għall-kandidati kollha għax hawnhekk fil-ġiex elezzjonijiet, ġifier kemm tal-Parlament Ewropew kif ukoll tal-Kunsilli Lokali jgħod ħafna l-wirt u intellaw numru ta' siġġijiet skont kemm jibqa' voti fl-aħħar counts, mhux jiġifieri l-ewwel count jgħod bħala elezzjoni ġenerali. Għalhekk inħeġġeġ il dawk kollha li qed isegwuna li jivvotaw bil-għaqal u jivvotaw għall-kandidati kollha li qed jippreżenta l-Partit Laburista. U punt importanti li ħareġ mill-messaġġ tal-Partit Laburista huwa li dejjem ninvolvu liż-żgħażagħ tagħna għaliex huma parti importanti ser ikunu l-ġenerazzjoni li jmiss bitada huma ser ikunu l-mexxejja ta' pajjiżna u fil-fatt il-Partit Laburista kien dejjem ta' quddiem sabiex jimbotta l-involviment taż-żgħażagħ fil-politika u għalhekk se nkunu qed nidħlu għal feature biex naraw x'qed jagħmlu il-forum żgħażagħ Laburisti sabiex iħejju għal dawn l-elezzjonijiet.
Feature interessanti ħafna fejn qed naraw l-enerġija u l-passjoni taż-żgħażagħ tagħna li qed jippreparaw sabiex jikkontestaw l-elezzjonijiet li ġejjin. Iżda dan u aktar se nkunu qed narawh fil-diskussjoni li ser ikollu Pablo mal-panel li jmiss iżda qabel ngħaddu għal mument ta' reklami. Nilqakom lura l-2505. Aħbar sabiħa li kellna għal pajjiż kollu jkolli ngħid kienet dik li ħarġet illum fejn il-Eurostat ikkonfermat għal darb'oħra t-tielet sena konsekuttiva is-surplus għal Malta. Dan meta minn l-2012 minn deficit ta' 250 miljun għas-sena 2018 għamilna qabża minn deficit ta' 250 miljun għal surplus ta' 250 miljun. Dan meta wieħed jikkunsidra wkoll illi matul is-sena 2018, matul is-sena l-oħra kien hemm ħafna investiment f'dak li għandu x'jaqsam mal-infrastruttura fil-pajjiż. Minkejja dan kollu surplus għat-tielet sena konsekuttiva għal pajjiż. Biex niddiskutu dan nilqa' fostna lil Alfred Mifsud u Joe Gerada li nagħtihom il-lejl tajjeb u nirringrazzjakom li qegħdin magħna hawnhekk. Sur Mifsud, x'in il-filosofija ta' dan il-gvern li minkejja li jinvesti kif semmejna l-2018 kien hemm ħafna flus li marru għall-infrastruttura, xorta waħda deficit li kellna minn l-2012 issa inbidel u għat-tielet sena konsekuttiva qed naraw dan is-surplus. Il-filosofija hija li l-ekonomija qed tikber, jiġifieri il-surplus mhuwiex xi ħaġa li jiġi waħdu, jiġifieri huwa riżultat ta' ħafna affarijiet oħra li qed jiġru fl-ekonomija. Jekk hemm dik l-ekonomija li qed tikber għax il-figuri ta' sena l-oħra kienu diġà ħarġu b'mod nominali fuq 8% u b'mod reali fuq 6.5%. Mela ovvjament la qed tikber l-ekonomija l-gvern ħajkollu tħul iktar. U jekk tara l-figuri li ħarġu dis-sena. Issa biex ma nħawdux in-nies, dawn huma l-figuri tal-gvern kollu. Ftit ilu kienu ħarġu l-figuri tal-gvern ċentrali biss. Ekku li hemmhekk kien hemm daqsxejn ta' disgwid. Nazzjonalisti għax kien hemm deficit żgħir. Għallu, na deficit, il-Ministru tal-Finanzi rajt għannu stennew ftit, għannu maġdinija parti mill-istudju. Hemmhekk ridet tingħalaq is-sena. Issa, ndaħlu l-affarijiet tal-gvern kollu. U ovvjament daw joħorġu b'kalendarju, kien ċar l-lum sa joħroġ. U min jifhem jara l-figuri li kien jaf li ġej surplus u surplus sostanzjali. L-infiq mis-sena l-oħra għal-sena, ġifri mid-2017 għal-2018, għax dan huma figuri ta' 2018. Zdit b'490 miljun, jiġifieri il-gvern nefaq iżjed milli kien nefaq fit-2017, 490 miljun, ħafna minnhom investimenti kapitali fl-infrastruttura, imma anke fi programmi soċjali li ovvjament kollha jqumu l-flus. Għaliex inti tagħmel x'tagħmel, tagħti il-mediċini b'xejn, tagħti il-daycare centers. Il-kofinanzjament tal-proġetti tal-Unjoni Ewropea, għaliex naħsbu meta nsemmu l-Unjoni Ewropea, proġetti ħafna drabi naħsbu li daw ituna lamsam u ta' 100% li mhux il-każ. Ġifieri il-nefqa tal-gvern minn-2017 għal 2018 żiedet b'490 miljun. Minkejja diż-żieda fin-nefqa, li ħafna minnu sar f'investimenti, ġifieri allura l-investiment stess ikabbar l-ekonomija. Anke l-infiq soċjali ikabbar l-ekonomija xi min itqiegħu morjhom fuqhom ħafna drabi u allura idawwar ir-rota tal-ekonomija. Id-dħul tal-gvern li ġej mill-ekonomija x'qed tikber allura l-gvern ikollu taxxi iktar, żdied bi 350 miljun. Kważi ngħid we cannot spend this money fast enough, xerġa' jitlu lura. Issa din hija t-tielet sena li kien hemm da surplus, is-sena ta' qabel kien hemm surplus ikbar. Li mhix ħaġa ifhem li jkollok surplus kull tant żmien hija tajjeb. Imma issa qed niġu surplus strutturali t-tielet sena wara xulxin. Jekk wieħed imur ftit lura, pereżempju, n-nefqa tal-gvern mid-2015 sal-lum kważi żdiedet biljun jiġifieri wieħed u 9 warajh, 1000 miljun. Minkejja da kollu, mid-2015 fejn konna għandna deficit, illum qegħdin in surplus. U f'dal aħħar 3 snin, 2016, 2017, 2018, jekk toddhom kollha flimkien daw it-3 snin, għamilna surplus ta' xi 600 miljun. Kieku badna daw is-surplus u forsi kif huwa possibbli taqbad dal-flus u tnaqqas id-dejn nazzjonali, kważi konna niwajpjaw biċċa kbira mid-dejn nazzjonali. Il-kelma surplus issa kif qed tajjeb inti sur Mifsud qabel ma kien fiduzzjonarju kif qal tajjeb il-Prim Ministru. U fil-fatt aħna ddeċidejna li mmorru daqsxejn fit-toroq u nsaqsu lin-nies jafux x'inhi l-kelma surplus u dawk illi kienu jafu x'inhi saqsejnihom
x'tippretendu li jiġri b'dan is-surplus? Interessanti, jien naraw flimkien. Nisimgħu ħafna fuq is-surplus, imma s-surplus fil-verità x'inhu u fejn jaħsbu li l-aħjar li jintefa' in-nies? Taf x'inhu s-surplus? Iva, X'inhu? u għal-profitt li jagħmel il-gvern. Iż-żejjed li jibqa' meta tagħmel kontijiet jibqa' lek iżjed iktar daħħalt milli ħriġt. Fis-surplus jiġifieri l-gvern fl-aħħar tas-sena jispiċċa illi jagħmel lieħu xek. Żieda, ekstra żieda. Kollu ħafna plus il-gvern, surplus. Fil-pajjiż qed jagħmel profittu, qed jagħmel lieħu. Surplus meta l-ammont ta' flus jkunu aktar milli suppost. Il-flus li jkollu żejjed il-gvern? Daħħal iktar minn tonfoq. Is-surplus il-flus li jkun żejda mill-budget li jibqa' matul is-sena. Kemm tkun over, suppost il-safejna fina kemm tkun over il-pajjiż, u xek. Surplus huwa żejjed li jibqalek wara li tixtri u tagħmel l-affarijiet. Fejn taħseb li l-aħjar li jintefa' is-surplus? Fuq housing. Toro houses għal-djar għal-nis avanzati, anzjani, u affetta ġit in ġenerali għal-poplu. Edukazzjoni, il-pensjonanti. Ara, mhux għal dawk in-nies li m'għandhomx flus. Mhux fuq minn għandu bżonn li żjed. Mhux fuq il-pensjonanti. Fuqna. F'tiskejjelu. Fejn tal-bżonn. Fuq in-nies li kollhom bżonnu. Parti minnu tintefa' għall-iżvilupp li jkun hemm bżonn li żejn. U l-parti l-oħra tintefa' dawk jagħtu lill-ħaddiema dak li jkollhom bżonnu. Fis-servizzi li jkollhom bżonn l-aktar. Asmuħ minn iktar li għandu bżonn, iktar minn għandu bżonn intuħ ħafna, minn għandu bżonn intuħ ftit. Naħseb fuq is-saħħa jiena. Fit-toroq, fil-pagi. Naħseb l-aħjar tqassam bejn il-poplu kollu. Il-Vox dejjem ikunu interessanti, dejjem ikunu koloriti b'xi mod jew ieħor. Ġew semmejna propju il-Vox Pop semmejna surplus u isom in-nies jiddirezzjonawk lejn fejn jixtiequ li jmur dana iż-żejjed, jekk nistgħu nsejħulek li jifdallu l-gvern. Fil-fatt nafu li sar ħafna xogħol f'dak li għandu x'jaqsam ma' qasam soċjali. Fost diversi affarijiet oħra, kemm huwa importanti illi pajjiżna jibqa' biex iggawdi minn din l-ekonomija b'saħħitha għaliex isna qbadna ritmu u kemm huwa importanti li jibqgħu għaddejjin bih dan ir-ritmu. U apparti minn hekk, kemm huwa ta' benefiċċju li dan is-surplus imur fuq il-qasam soċjali. L-ewwel irid jgħid hija li l-iżviluppi u l-investimenti fil-programmi soċjali ma bdewx għax hemm is-surplus. Dan huwa l-fenomenu li ġara f'dan l-aħħar snin li minkejja li kien hemm fil-bidu fil-2013 sitwazzjoni diffiċli ħafna, deficit, ma konniex kellhom fuq surplus, kellhom fuq deficit dak iż-żmien ta' 250 miljun. Tajjeb niftakru l-kwistjoni tal-kontijiet tad-dawl u l-ilma li n-nies kienet tiklilhom biċċa sewwa mill-midħul tagħhom. Niftakru wkoll kwistjoni tal-Enni Malta li konna ngħidu sambijawa b'ewro wieħed. Tajjeb il-kwistjoni tal-Malta dak iż-żmien li kienet kontinwament fil-periklu jekk ix ħadd kompli jew le. Minkejja sitwazzjoni ta' dik il-kwalità li normalment gvernijiet li jagħmlu programmi ta' austerità fejn joqogħdu ħafna lura milli jonfqu biex jippruvaw jibbilanċjaw il-kodba. Fil-fatt il-gvern għamel programm bil-maqlub. Beda jinvesti u l-għamil kien żied il-pensjonijiet, daħħal il-child care għal kulħadd, għamel l-in-work benefit, beda jagħmel ħafna iktar attrajenti lil min jaħdem, propju beda jpoġġi iktar flus fl-ekonomija li mbagħad minna nnifisha dak li il-Prim Ministru stess tiffinanzja lilha nnifisha stess is-sistema u beda ġej il-ġid. Il-gvern investa u poġġa l-flus f'diversi programmi. Naturalment, meta mbagħad inti bħalma jgħid il-Malti mbagħad bla flus la tanna u lanqas buż tajjeb għandna sitwazzjoni fejn issa mhux biss irid ikollok il-kompetenza li tiġġenera l-ġid, dik hija diġà hija xi ħaġa kbira fiha nifisha, imma ma trid ikollok il-commitment li tifirxu b'ġustizzja.
U hawnhekk ukoll fejn is-slogan li ħareġ biha l-Partit Laburista snin ilu għal biex ikonna soċjetà ġusta. X'jiġifieri soċjetà ġusta hija slogan din? Soċjetà ġusta hija li number one anki meta għandi sitwazzjoni diffiċli xorta nibqa' nżomm lin-nies li għandhom l-iktar bżonn fuq quddiem fl-aġenda. Imma iktar u iktar meta mbagħad għandi sitwazzjoni ħafna iktar feliċi, allura mbagħad impoġġi iktar flus f'dawn il-programmi biex imparti kif qalu s-semja stess, imparti sa niġġenera iktar ġid. Tajjeb, għax se nsaħħaħ l-ekonomija bl-investimenti fl-infrastruttura, eċetera. Imma minn parti wkoll se jkolli dejjem ħarsti lejn dik il-parti fis-soċjetà li għal xi raġuni jew oħra u anke in a booming economy ikollok nies li b'xi mod sjaqtawlek lura, b'xi mod mhumiex qegħdin ilaħqu. U kif qegħdin naraw ġifieri programmi soċjali huma programmi li jassiguraw li dawn l-individwi ma jaqtawx lura biex mhux biss igawdi minni huwa tiġa b'saħħtu u qed jiġri, imma wkoll igawdi minn dan il-ġid dawk li għaxi raġuni oħra ma jistawx iżommu għal pass ħafif li tkun għaddejja s-soċjetà bih. M'hemmx dubju li se jgawdu wkoll minn dan is-surplus il-ħaddiema kif se naraw f'dawn il-ftit sekondi. It-tielet sena b'surplus biex igawdu l-ħaddiema, rifużjoni tat-taxxa lill-ħaddiema kollha, ftehmiet kollettivi b'kundizzjonijiet aħjar, żieda fil-paga minima, in-work benefit għal min għandu dħul baxx u miljuni fi ħlas għall-inġustizzi tal-passat. Is-surplus għan-nies. Semmejna s-surplus, Sur Mifsud, kien hemm min qal però madankollu li s-surplus kien propju minħabba l-iskema taċ-ċittadinanza. U kienet l-iskema taċ-ċittadinanza li waslitna għal dan is-surplus. Sarħilu li fl-istess nifs kien hemm min qal li m'għandniex surplus, ġifieri imma meta intqal li hemm is-surplus saret referenza speċifika għall iskema ta' l-IIP. Għalix nkorreġi ruħi, il-surplus tal-aħħar 3 snin, 2016, 17, 18, kienu 600 miljon. Fil-fat kienu 728 miljon. Issa, l-iskema tal-AIP, minna mistħija ta' xejn, għajdu li għenet biex ikun hemm da' surplus. Dan huma flus li qed idaħħal il-gvern. Ma naħsibx li għandna nagħmlu apoloġija għal xi ħadd għaliex il-gvern flok jintaxxa n-nies biex daħħal il-flus, qed indaħlu l-flus mill-iskema tal-AIP. Però jibqa' l-fatt li anke mingħajr l-iskema tal-AIP ma kollox inkunu deficit kieku, jiġifieri kien ikollna surplus iżgħar. Kien ikollna surplus iżgħar. Però li xi ħadd jakkużana li qisna qed nagħmlu xi dnub għaliex għandna il-gvern qed igawdi minn skema li ġi lonċjata li qed tippermetti l-gvern ikollu riżorsi biżżejjed biex jgħin il-min ma jistax jgħin ruħu, diki. Issa, apparti minn hekk, ħafna mill-flus li qed imorru fl-AIP mhumiex qegħdin għad-dispożizzjoni tal-gvern biex jonfoqhom kif irid, għax il-gvern poġġa ftit dixxiplina fuq innifsu. U 70% minn dak id-dħul qed imorru fil-National Social Development Fund u da qiegħed hemm biex jinvesti għal uliedna u għal min jiġi warajna biex aħna l-dawk ma nħallulhomx dejn kif ħallew lilna, imma nħallulhom ġid biex ikunu jistgħu. U dik kienet ħadkun mistoqsija tiegħi miss propju dwar id-dejn li minn kważi 68% fl-2012 għal 46 is-sena li għaddiet. Pablo, id-dejn xtajna niżżinni ħiżjiet għax kieku f'dak il-flus fajnjom fis-Social Development Fund qabadna ħallasna d-dejn minnu kien ikun ħafna inqas minn 46%, però l huwa fl-interess ekonomiku li d-dejn naqtaw daqshekk malajra x'in kellna nies fis se jinvestu. Diġà għandna problema n-nies ix-xjuħ fis se jinvestu tagħna jkollna nagħmlu skemi għalihom. Nafu kemm min-nies iħobbu jixtru bonds tal-gvern, ġifieri diġà skarsezza tagħhom. Apparti minn hekk, flok inħallsu d-dejn tajjeb li ninvestuhom għall-futur. Għaliex id-dejn meta d-dejn qed jibqa' stabbli għax kważi il-gvern qed iżomm id-dejn stabbli biex il-boċċa ta' investimenti li hawn ma jċekkinix għax importanti. Imma meta tikkalkula dak il-kobor ta' dak il-boċċa ta' dejn li morru les qed tibqa' stabbli. Hija manageable. Mill-aħħar 3 snin baqgħet qisu 4.6 biljuni. Però l-ekonomija tant kibret li bħala perċentwal tad-dejn mal-ekonomija issa inżilna 46%, ġifieri mis-sena l-oħra law kienet 50%, id-darba ġiet 46%. Sentejn ilu kienet 55%. Probabbilment sal-aħħar tal-sena norqu lejn 40%. Sa 40% meta terħaq lejn dak it-tragward 40% qed tidħol fit-tragward fejn kważi il-credit rating agencies illi diġà qed jgħidu kemm sejrin tajjeb u imma mbagħad isibulna x'aħna żgħar u għax aħna għandna legacy issues ta' garanziji li kienu joħorġu ta' qabilna favur il-korp parastatali u għax aħna żgħar allura effettwati minn xi riċessjoni li tista' tolqot id-dinja u dejjem iżommuna ftit lura.
Kif immessu l-40% ma jkunux jistgħu jżommuna lura iżjed, jiġifieri, u probabbilment ikollhom jupgradewna, jiġifieri jiena nħoss li kien Looking forward li naslu lejn dak it-tragward. jixri inna upgradew ruħna il-modelli li qed joħorġu l-credit rating agencies qed juru li aħna suppost ġejna m'għadniex A ma nsiru double A. Imma kif nirsuq lejn l-40% ma jkunux jistgħu jżommuna iżjed fl-A category u kollhom jupgradewna. Issa, ismani, is-surplus huwa ġid. L-importanti li da surplus nibżaw għalih, nonfqu ħalina u għalta warajna, nejnu li minn ma jistax jgħin ruħu, pero nirringrazzjaw li dan huwa barka talla illi l-ekonomija tagħna għandha ċerta dinamika illi fil-waqt li l-gvern jonfoq dejjem iżjed ħalli jgħin il dak li jkun, idħolu huwa tajjeb ukoll illi tonfoq kemm tonfoq xorta nispiċċaw. Fakru li kienet biss Lussemburgu li qabżitna fl-aħħar statistika li ħarġet. Jidher li mill-winter forecast jidher li Malta ħatkun l-ekonomija li l-aktar li ħatkun qed tikber b'mod fast mill-pajjiż tal-Unjoni Ewropea. Però tajb ngħidu wkoll li inti l-fatt meta d-dejn nazzjonali jibda ninżel, inti ħatħallas inqas interessi inqas imaxijiet. U dak li qed tiffranka minn hemmhekk qed terġa' tinvesti mbagħad fl-infrastruttura, fl-edukazzjoni wkoll mal-banek biex imbagħad inkunu nistgħu. Naturalment. U anke għall-futur, ġifieri fis-sens fejn qabel konna ngħidu ta' warajna iħallsu huma d-dejn, issa din ta' warajna sa jsibu xi ħaġa nfadla bħal dik il-familja li tħalli xi ħaġa biex meta kemm ikollok bżonn u anke kunti mhux neċessarjament li nqalalek il-bżonn imma tinvesti fl-edukazzjoni f'affarijiet li ħajtejbulek il-kwalità tal-ħajja, fis-saħħa, eċetera. Tara anke fil-budgets li l-gvern jagħmel skemi għal dawk li jridu jagħmlu l-PhDs, għal dawk li jridu jagħmlu l-Masters Degrees, għal dawk li jridu jmorru jagħmlu korsijiet tekniċi. Biex inti wara kollox dejjem ittejjeb il-ħiliet u l-marketable skills tiegħek biex verament inti wkoll ma tiddependix mill-istat, imma wkoll anzi tikkontribwixxi mill-istat bit-taxxi li titħallas. Għalkemm ukoll fenomenu ieħorija li rajna li t-taxxi nifisom ukoll il-gvern baġit wara baġit beda naqqashom ukoll. U dak kien parti wkoll in-nies fadallhom iktar flus u nefqu fl-ekonomija. Naturalment ma kenniex ċans insemmu għalkemm forsi ħafna drabi tinsema retorika, ma tajb ngħidu li kellna iċ-childcare li għamel bidla kbira anke fl-aspett ekonomiku tal-pajjiż kellna trasport. Kien hemm xi ħaġa x'tagħmel dik kienet fenomenali. Sinjuri, grazzi li kontu magħna, Sur Mifsud, Sur Ġerada, grazzi li kontu magħna. Semmejna is-surplus u ħanaraw kif is-surplus jaffettwa wkoll iż-żgħażagħ. It-tielet sena b'surplus biex iż-żgħażagħ jimxu l-qudiem. Bżieda fl-istipendji għal sena wara l-oħra, trasport pubbliku b'xejn. Ebda ħlas għall-eżamijiet tas-sekk u l-medsek. Inneħħu t-taxxa għal min jagħmel masters u PhD. U l-first time buyers jibqgħu ma jħallsux taxxa tal-bol. Is-surplus għan-nies. Wasalna fit-tmiem ta' programm ieħor ta' 2505, però aħna nerġgħu nkunu magħkom għada u ġvera Rebecca nfakru tajjeb għada il-Konferenza Ġenerali Annwali. Ħankunu għada f'Sannat għawdex għall-Konferenza Ġenerali Annwali għal sessjoni tal-konferenza hemmhekk, iżda mbagħad nerġgħu nkunu hawnhekk fl-istudju għal programm ieħor ta' 2505. Infakrukom li kif qal il-Prim Ministru fadal 32 ġurnata għal 25 ta' Mejju. Ejja nxammlu l-kmiem, ejja nibqgħu għaddejjin din l-enerġija, din il-ġimgħa kienet warming up, iżda mbagħad mill-ewwel ta' Mejju nibdew bil-avventura li ser tkun din il-kampanja. Għada, is-Sannat, fis-6 ta' flaxija nħeġġu l-għawċin kollha jattendu, aħna nkunu magħkom mbagħad bil-programm 2505 fl-istess ħin wara x-xandira politika l-ħabta ta' 9 ta' flaxija. Grazzi l-kontu magħna, lejli tajba. Lejli tajjeb. Idħol fuq one.com.mt